Niġerjan ta' 38 sena li joqgħod buġibba tressa l-qorti akkużat bil-qtil ta' Niġerjan ieħor delitt li seħ il-ħadd li għadda fi triq il-ġifen l-istess post fejn jgħix l-akkużat. In-Niġerjan Okolo Okwudili li qal li xogħlu huwa li jpoġġi l-madum wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġuba kontrih. Jidher li d-diskwit bejn iż-żewġ Niġerjani żviluppa meta seħħ argument trivjali u kien hemm nuqqas taqbil dwar x'għandhom jixtru u jsajru fl-appartament tagħhom. Dal-argument eskala ftit wara nofs il-lejl bil-vittma jaqla daqqa ta' sikkina waħda u spiċċa miet fil-post. Okwudili wieġeb mhux ħati li qatel il-Qamubi Joseph Eseki ta' 37 sena. Taqsim il-qalb il-fatt li ftit tal-ħin qabel ma seħħ il-qtil il-mara tal-vittma weldet tarbija fin-Niġerja hija pprovat tagħmel kuntatt ma' żewġa ftit wara li weldet iżda hu kien diġà tilef ħajtu kaġun tal-ferita li sofra. L-akkużat u l-vittma kienu ħbieb u kienu jgħixu fl-istess appartament. Eżekki kien ġie Malta mill-Italja biex isib xogħol u jkun jista' jibgħat il-flus lil martu xi ħaġa li diġà kien beda jagħmel. L-ispettur Kert Zara li mexxa l-prosekuzzjoni flimkien mal-ispettur Pola Ċantar qal li l-akkużat ġie mill-Italja fit-28 ta' frar u ċċekkjaw mal-awtoritajiet tas-saħħa li qalulu li jekk għaddew 15-il ġurnata u ma wera ebda sintomi seta' jiġi interrogat dan minħabba tħassib relatat mal-COVID-19. Okwudili għandu karta tal-identità u permess ta' residenza Taljana u kif ukoll passaport Niġerjan. L-avukat Janek Abuġejja kienet l-avukat tal-għajnuna legali għall-akkużat.